is-suġġett tagħna huwa engineering technology. L-isem minnhom fih jinkludi enġinerija bażikament qed immorru fuq materjali, għandek il-ħadit injamu plastics. Nitkellmu wkoll fuq electronics u elettronika. Mill-ħadit injamu plastic naraw x'għadu timorru tajjeb miegħu, x'health and safety nużaw, kif ħanużaw l-għodda b'mod sikur. Għalina nfusna, għal ta' madwarna, għal l-ambjent, bħala proġetti ituk l-abilta li inti timxi tasal għal deadline. Ġifiri, inti għandek deadline, periodu stipulat, fejn inti ħatamel tibda oġġett mill-bidu sal-axħar, mill-bidu xġifiri. Ġifiri, l-limitik id-dizin fuq karta, mu dak id-dizin t-trasferi għal fuq materjal, measuring out u marking out. Il-fabrication, ġifiri ntużaw hand tools, jew power tools, jew makkinarju. Again, b'mod sigur. Ikun hemm finishing tal-proġett u fl-aħħar, ovvjament, il-completion, assembly, jew xi jkun hemm bżonn. Ġifiri, inti qed titgħallem tuża l-ħin tiegħek kemm biex tifhem l-aspett teoretiku, kif l-istess ħin qed tifhem l-aspett fiżiku, ġifiri dak li qed taħdem bidejk biex inti tasal għall-oġġett. Ġifiri bħalma fl-industrija inti persuna jmur jordna biċċa għamara. It-tieċa qisu dak il-persuna qed jordnalek il-proġett, dik il-biċċa għamara, dik il-biċċa ħadit maħduma, dik il-xi ħaġa elettronika. Mu inti bħala student qed qisek dak il-persuna fl-industrija li qed jaħdem biex jaqdi l-klijent tiegħu. F'dal każ it-tieċer. Is-suġġett tal-teknoloġija tal-inġinerija huwa maħsub biex l-istudent jiġi mgħammar b'numru ta' ħiliet u kapaċitajiet li jsibhom fid-dinja tax-xogħol. Wieħed jista' jkompli wkoll jistudja kemmel l-MCAST kif ukoll l-università fuq dawn is-suġġetti. Areas ta' importanza huwa dak li huwa inġinerija mekkanika, inġinerija fil-qasam tal-elettriku u anka tal-elettronika. Karriri ta' din ix-xorta jinsabu fl-oqsma tal-manutazzjoni tal-ajruplani, xogħol fuq siti ta' kostruzzjoni, inġinerija mekkanika, servizzi fl-installazzjonijiet ta' bini, welding u fabrikazzjoni, manifettura u anka inġinerija marittima.